iċ-ċelebrant tal-qoddisa tal-lejla huwa r-retur tas-santwarju Dun Ġerald Boħaġar. Ta'alla ejjew għalhekk nitolbuh biex iberikna, iħarisna u l-kelma tiegħu li se jagħtina illum terfana u tiġbidna aktar lejh. Għaliex din hija l-ikla li jiena u int ġejna mistiedna għalija. Kif nagħmlu kull nhar ta' Sibt, aħna niftakru partikolarment fil-benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju, imma fuq kollox niftakru f'dawk ħutna li talbuna nitolbu għalihom. U għalhekk jew inħossuna familja waħda u nresqu it-talb tagħna u d-dbatija ta' ħutna quddiem il-mulej. Nitolbu maħfra għal ħtijietna, partikolarment meta inqasna mir-rispett mill-imħabba lejn xulxin. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħinna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf talla bin il-missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti ħejjej ġid li ma jidirx għal dawk li jħobbuk. Xerret fi qlubna il-ħlewwa ta' imħabtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox. U hekk niksbu il-ġid li wetna li huwa aqwa minn kull ma nistgħu nixtiequ. Bibnek Ġesu Kristu sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. Dan jgħid il-mulej, żommu s-sewwa u għamlu l-ġustizzja għax is-salvazzjoni tiegħi għodda waslet u l-ġustizzja tiegħi dal-waqt feċċ. U li il-frustier li jintrabtu mal-mulej biex jaqduh u biex jħobbu isem il-mulej u jkunu għaddejja tiegħu, kull min ħares is-sibt u ma jiksrux u jżomm sħiħ fil-patt tiegħi lil dawn inwassalhom sal-muntanja mqazza tiegħi u nfarraħhom f'dar it-talb tiegħi.
Il-vittmi maħruqa u s-sagrifiċċji tagħhom ikunu joġbuni kilejn minn fuq l-artal tiegħi għax dari dar it-talb tissejjaħ għal popli kollha il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ifaħruk il-popli kollha o Alla. Iħenna lina Alla u berikna, idawwar għal fuqna d-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art triqatek u fost il-ġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek. Ngħidu ifaħruk il-popli kollha o Alla. Jittennew il-ġnus u jannu bil-ferħ għax triġi lil popli bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Ngħidu ifaħruk il-popli kollha o Alla. Ifaħruk il-popli o Alla. Ifaħruk il-popli kollha. Iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għall-ieħor. Ngħidu ifaħruk il-popli kollha o Alla. Qari mill-littra ta' San Pawla Apostlu lir-Romani. Ħuti, issa ngħid lilkom il-pagani. Sakemm jien apostlu tal-pagani, nieqpa' nagħmel ġieħ lill-ministeru tiegħi bit-tama li nqajjem lejra ta' ġensi u hekk insalva lil xi wħud minnu. Għax jekk it-tkeċċija tagħhom ġiebet il-ħbiberija tad-dinja ma' Alla lil uħ tagħhom mill-ġdid, xi jkun ifisser jekk mhux ħajja mill-imwiet. Alla irreġġax lura id-doni u s-sejħa tiegħu. Bħalma fil-modi intom ma kontux tobdu lill-Alla, immissa sibtu l-ħnina tiegħu minħabba d-diżubbidjenza tagħhom, hekk huma wkoll mhumiex jobduh minħabba l-ħnina li sibtu intom minn għandu, ħalli issa huma wkoll isibu l-ħnina. Għax Alla ħalla l-kulħadd fil-jasar tad-diżubbidjenza biex jagħmel ħnina ma' kulħadd. Il-kelma tal-mulej. Jekk jogħġobkom qumu bil-wif għall-Evanġel. Ġesu dar il-Galilea kollha jgħallem fis-sinagogi tagħhom, ixandar l-Evanġelju tas-Saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u djufija fost il-poplu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn Tir u Sidon u ħarġet waħda mara Kananea minn dawk l-inħawi u qabdet tajjat u tgħid: ħenna għalija mulej bin David, binti għandha fija xitan u magħdura ħafna. Iżda hu ma weġibiex kelma. Resqu lejh id-dixxipli tiegħu jitolbuh u jgħidulu: eħlis minna għax ġejja tajjat warajna. Imma hu qalilhom: ma ġejtx mibgħut ħlief għannaċ li jintilfu mid-dar ta' Iżrael. Iżda hi resqet, inxteħtet qudiemu u qaltlu: enni mulej, u hu weġiba: mhux sewwa tieħu l-ħobż tal-uljiet u tixħtu l-ġriewi. Ekku mulej qaltlu, iżda l-ġriewi wkoll jieklu l-frak li jaqa' minn fuq il-mejda ta' Sidom. Imbagħad wieġeb Ġesu u qalilha:
mara, il-fidi tiegħek kbira, ħajsirlek kif tixtieq. U minn dak il-ħin stess binta fieqet. Il-kelma tal-mulej. Din il-kelma l-mulej qed jgħidha lili u lilek. Il-Vanġelu li smajna mhijiex storja ta' 2000 sena ilu. Imma hija l-istorja tiegħi u tiegħek, dak li jiena ngħaddi fil-ħajja tiegħi ta' kuljum. U ħanalizzaw ftit, naraw ftit ir-relazzjoni tiegħi ma' Kristu kif inhi, fuq ix-xinhi mibnija. Għax fl-aħħar mill-aħħar, jekk innotajtu, Ġesu ma għamilx il-miraklu. Il-miraklu għamlitu dik il-mara. Mara, il-fidi tiegħek kbira, ħajsirlek dak li inti trid. Ġesu l-ewwel qabel kollox, il-kelma miraklu tafu xi tfisser? Aħna meta nisimgħu il-kelma miraklu, isa xi ħaġa li mhix normali, straordinarja, b'mod straordinarju titranġa. Għall-evanġelisti, partikolarment infatti anke l-evanġelista Ġwanni, qatt ma juża l-kelma miraklu, imma jgħidilna xi fisser miraklu u juża l-kelma sinjal. Għax il-miraklu huwa sinjal li lili jrid jgħidli xi ħaġa. Jekk jiena ġejt hawn għal min forsi ġie l-ewwel darba jew ilu ftit ma jiġi, żgur li segwejtu s-sinjal li juri t-triq biex wasalt tapinu. Jew meta mmur jien f'xi post li ma nafx u forsi qatt ma mort fih, irrid insegwi diversi sinjali li jibgħatuni u wasluni. Jekk jien nara bħalissa żmien tal-festi, jekk jien nara biċċa ċaruta mdendla ma' għarblu u nara ħafna ngħid tara hemmhekk dak ir-raħal qed issir il-festa. Jekk jien rajt bandiera biċċa drab bajda u ħamra b'salib fuqha, jien ngħid tara dik qed tirrepreżenta u tfakkar li jeżisti l-poplu Malti. Mena ħafna drabi l-iżbal tagħna tafu x'inhu li aħna nibqgħu marbutin mhux fuq is-sinjal u mhux fuq dak li jrid jgħidilna. Araw ftit kif jibda l-Vanġelu illum, Ġesu jitlaq lejn Sidon. Issa Sidon kienu meqjusin għal poplu Ludi bħala ibliet tal-pagani, l-ibliet ta' dnub, għax għalihom min ma kienx jemmen f'Alla f'Jahveh, partikolarment fejn kien hemm anke l-ħakma Rumana u kien hemm ħafna taħlid bejn il-popli minħabba il-baħar jew aħjar l-għadira ta' Ġenazzaret, allura x'ġara? Dawk l-ibliet fejn hemm it-taħlid kienu meqjusa bħala nies pagani, bħala barranin. Anke din il-mara Kananea tagħmel parti minn dik iż-żona ta' dawk in-nies li huma meqjusa għal poplu Ludi bħala barranin. U għalhekk mhux tajjeb li tgħin lil dawk il-barranin, din kienet il-mentalità, infatti Ġesu jilagħba jagħmel logħba biex lil-Lut stess jurihom xi tfisser il-fidi. Lil din il-mara x'jgħidilha? L-ewwel qabel kollox din il-mara għalkemm mhijiex Ludija issejjaħ lil Ġesu u tgħajjatlu tgħidlu ħenna għalija bin David. Tirrikonoxxi
li huwa il-mibgħut il-Messija li ġej mill-razza ta' David. Dak li l-Lowt lanqas biss kienu rrikonoxxew f'Ġesu. Tantu hekk waħda mill-affarijiet li l-Ġesu jfittxu biex joqtluh qed jgħid li dan hu l-iben ta' Alla, li dan huwa l-mibgħut, li dan huwa l-Messija. Ġesu jgħidilha interessanti u sabiħa għal din it-talba. Ġesu ma jwieġibx kelma, jiskot. Poġġi lilek innifsek u jien magħkom. Min jaf kemm il-darba aħna wkoll il-mulej Ġesu għajjatnielu u għednilu ħenna għalija enni. U tintebaħ biskiet bil-vojt. U forsi l-ewwel ħaġa li tiġi f'moħħok tgħid qed nitlob għal xejn. Il-mulej ma jismax it-talba tiegħi. Il-mulej ma jridx jaf bija. Ħafna drabi jekk nirraġunaw veru. Din il-mara ma għamlitux dan ir-raġunament. Tkompli tinsisti. Sabiħa hemm ukoll it-talba tal-Apostli. Eħles minna għax ġejja tgħajjat warajna. Baqgħet timxi warajh. Titlob, tgħajjat. Eħles minna. Għax ħaddejjaqna. Mhux isma' t-talba tagħha għejna, eħles minna għax qed iddejjaqni. Kemm drabi aħna dan l-atteġġament għamilnieh ukoll ma' xulxejn. U huwa aħles minnu ħajitlaq għax-xebbani u bata teħ xi ħaġa ħajmur. Kemm drabi għamilna dawn l-atteġġamenti ma' xulxejn. Ma dawn eżies mhumiex l-atteġġamenti ta' dawk li jimxu ma' Ġesu. U għalhekk Ġesu jerġa' jkompli biex iġala tkun tal-ikbar tagħlima għad-dixxiepli u dawk li kienu miegħu. Jerġa' jkompli dik il-logħba u jgħidilha mhux sew li jiena nagħti l-ħobs lill-ġriewa. Għaliex anke dawn in-nies pagani mhux darba u tnejn kienu jiġu mxebħin anke mal-klieb, mal-ġriewa. U din il-mara twieġbu imma anke l-ġriewa għandhom dritt li jieklu tal-inqas mill-frak li jaqa' mill-mejda. U aħna narmu tant ikel biex ma ngħinux lill-oħrajn. Ingergru għax il-barrani ħajjikolli ħobżi. U nagħlqu qalbna flok niftħuha. U hawnhi r-risposta ta' Ġesu. Mara, il-fidi tiegħek kbira. Xi tfisser fidi? Fidi ma tfissirx nemmen xi lista ta' xi affarijiet. Fidi tfisser impoġġi il-fiduċja tiegħi kollha f'Alla. U anke meta dan Alla jidher forsi li mhuwiex jismani, jiena nibqa' ngħajjatlu, jiena nibqa' nitolbu, jiena nibqa' nfittxu. Kemm hi sabiħa dik l-esperjenza, l-espressjoni ta' Santa Teresa. Meta għal snin sħaħ titlob u tħoss vojt ġo qalba. L-istess ġrala Mader Teresa ta' Kalkutta u ħafna qaddisin kbar. Kollha jgħidulek li jgħaddew perjodu twil fil-ħajja tagħhom fejn qishom qed jitolbu għal xejn u ma jħossu xejn. Santa Teresa x'kien ir-raġunament tagħha? Tgħid il-mulej Ġesu meta kienet tħoss dan il-vojt qiegħed jistaħbieli. Qed jilab, anzi kienet tuża l-kelma li jużaw it-tfal, qed jilab miegħi
il-hide and seek, in-noli. Kif inhi din il-logħba? Uħud imorru jistaħbew u xi ħadd imur ifittixhom. Kemm hi sabiħa. Xi kultant il-mulej iva ikun jistenna stqarrija tal-fidi tagħna. Ejjew nieħdu l-eżempju ta' din il-mara, din hi ħajjitna eżies. Ejjew inneħħu r-raġunament tad-dinja, eħles minna biex ma ddejjaqniex. Il-mulej ma jeħles minn ħadd. Il-mulej jgħin lil kulħadd. U għalhekk idur fuq din il-mara u jgħidilha il-fidi tiegħek hija kbira. La għandek din il-fiduċja kbira ma tistax il-miraklu ma jseħħx. Għaliex Ġesu qatt ma jagħmel miraklu biex ikun għamlu. Biex jidheru ta' parsi l-hero. Biex jidheru ta' parsi ju kapaċi jaqtar minn ħadd ieħor. Aħna ħafna drabi bejnietna hekk nagħmlu. Nippruvaw nuru l-ħiliet tagħna biex nidru aħna jew nidher aħjar fuq ħadd ieħor biex imbagħad nagħmel kull mezz biex il-dak li huwa taħti inkompli nafġu għax int m'intix kapaċi, għax inti ma tafx. Mhux hekk jiġri fil-ħajja tagħna. Mhux hekk ħafna drabi qed ngħixu ma' xulxin. Li tkun dixxiplu ta' Ġesu ifisser mhux biss timxi warajh. Aħna lkoll niftaħru li aħna insara Kristjani ta' Kristu. Ma jfissirx li jiena nemmen fi Kristu biss u nieqaf hemm. Imma jfisser li jien nipprova nagħmel ħilti kollha biex bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu il-kelma li jgħid li Ġesu nipprova nwettaqa, nipprova ngħixha u hekk jiena wkoll insir Kristu ieħor. Dak li jixbaħ lil Kristu. X'responsabbiltà kbira għandna. Iva, ħafna drabi nkunu skandli ta' xulxin u nfixklu xulxin. Anke aħna l-assissin stess. Imma ejjew nkunu u nieħdu eżempju minn din il-fidi ta' din il-mara. Ejjew ma niskandalizzawx ruħna. Ejjew nemnu li aħna l-koll laċċana għal Alla. Ejjew nġeddu l-fidi tagħna fih. Ejjew nitolbuh biex aħna nitalmu, nisimgħu, nitalmu, ngħinu, nitalmu, nitimgħu il-min qiegħed jgħajjat u mhux neħilsu minnu. Għax il-koll kemm aħna importanti quddiem Alla. Inti il-uliedek ma teħlix minnhom kemm sagrifiċċji tagħmel għal uliedek. Għaliex? Għax inti tħares lejn uliedek mhux bħala numru, imma tħares lejn uliedek għax dawk huma tiegħek, dawk uliedek. Aħna l-koll aħwa ulied il-missier. Jew nitolbu il-mulej jagħtina l-qawwa li aħna nħarsu lejn xulxin bħala aħwa u li ngħixu ma' xulxin tassew bħala aħwa. Jew ħuti nistqarru l-fidi tagħna, jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak koll lider u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawlu min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġini u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum qam minn bejn ummiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem.
u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li huma jum weġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda għal mafra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nixtieq infakkarkom li l-ġabra li sejra ssir il-lejla se tmur għal bżonnijiet tas-santwarju partikolarment biex inħallsu xi ftit mill-ispejjeż għad-dar tal-irtieri u għalhekk aħna qegħdin nitolbu biex min jista' ħossukom liberi tal-inqas jagħti 1 euro. Grazzi. Ħuti Jesjes, ejjew aħna wkoll bħal mara Kananea b'fidi kbira nitfgħu ħarsitna fuq il-mulejja l-latana u nqiegħdu f'riġlejh ix-xewqat, it-talbiet tagħna u taħutna. Nitolbu għall-Knisja sabiex tkun strument ta' salvazzjoni u ġid għal kull bniedem. Nitolbu sabiex il-gvernijiet fid-dinja kollha jaħdmu għal waqfien sħiħ minn kull gwerra biex hekk kull bniedem jgħix fis-sliem u l-paċi f'pajjiżu. Nitolbu għalina l-koll sabiex nikbru dejjem fil-fidi tagħna u nkunu ta' eżempju għal xulxejn. Nitolbuk mulej biex minn dan id-santwarju għażiż ta' Ommok Marija inti tkompli tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa il-dawk ħutna li huma morda u l-dawk il-persuni jeżies li jduru bihom bimħabba. Nitolbu fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Nitolbu ilqa' mulej Missier Ħanin it-twettiq ta' dawn it-talbiet inti li inti jittama tagħna bi Kristu Siedna. Itolbu ħutik biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna inti tagħti lilek innifsek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna lill-ibnek il-waħdini biex jifdina. Rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra id-dnub
biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej, aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu b'dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li xxirrit għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej. Klu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, il-ħabru l-mewtijek mulej samatiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Sejrin nitfgħu ħarsitna fuq il-missier u sejrin nitolbuħu ngħidulu ħobżna ta' kuljum atina llum. L-orrief tal-Knisja, l-Padri tal-Knisja jgħidilna f'dak il-mument aħna lil mulej mhux biss qed nitolbuh il-ħobs li nieklu, il-ħobs tal-mejda, imma qed nitolbuh ukoll il-ħobs tal-Ewkaristija. Qegħdin nitolbuh lilu nnifsu. Altru bil-frak tal-ħobs jatina l-mulej. Il-mulej imantnina u jitmana bih innifsu. U għalhekk ejjew nitolbu u ngħidu: Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun li tritjent kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wissaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħennanina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Tqarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bil-mħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen.
nitolbu. Mulej, bis-sagramenti li tajtna, inti tagħmilna xirka waħda ma' Kristu. B'umiltà kollha nitolbu t-tieba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja, ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Nixtieq nappellalkom biex nhar it-tlieta minnu f'saħħtu imur jagħti id-demm fil-berġa tax-Xewkija bejn is-sija ta' wara nofsinhar u l-5 ta' filgħaxija. Ma ninsewx għal Mart il-marit m'hemmx vaganzi. U għalhekk inħeġġiġkom min jista' anke jekk hawn xi Maltin qegħdin hawnhekk biex jistrieħu matul din il-ġimgħa nhar it-tlieta fil-berġa tax-Xewkija bejn is-sija u l-5 ta' filgħaxija. Sindendi tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.